Il-lingwaġġ taż-żgħażagħ jinbidel maż-żminijiet. L-ewwel nett taċ iż-żgħażagħ jikbru jinbidlu huma stess. U t-tieni nett taċ il-lingwa wkoll għandha l-moda tagħha. U bħalma nafu, iż-żgħażagħ iħobbu jimxu sew mal-moda. Tkellimna ma' Karl Xikluna dwar ir-riċerka tiegħu b'rabta mal-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Il-lingwaġġ taż-żgħażagħ ftit li xejn ġi studjat fil-kuntest lokali. Riċerka li kont għamiltina flimkien mal-kollega tiegħi Marika Barbara, kien l-ewwel wieħed ta' dan ix-xorta f'pajjiżna. Studji barranin ukoll kienu pjuttost limitati, għalkemm kien hemm fl-Italja u fl-Ingilterra kienu saru diġà xi studji u kienu laqmu dan il-lingwaġġ bħala youth language, youth slang, teenage language, il-lingwaġġo ġovanile, lingwaġġo dei ġovani u anke ġergo ġovanile. Fost l-ewwel eżempji ta' kliem u espressjonijiet li kienu jgħidu iż-żgħażagħ Maltin li laqas jiena ma niftakar nsemmu pereżempju skates ja Romeo jew inkella dur li dawra bokkin jew inkella aw lola weġġis. Dawn huma frażijiet antiki illi kienu jgħidu l-ġuventur li tfajliet u bil-maqlub biex qishom jaqbdu ma' xulxin meta kienu ikunu qegħdin jiltaqgħu jew inkella fit-triq. Kien hemm imbagħad l-espressjoni ara l-wajer illi għalija ħafna drabi kienu jwieġbu orbtu monqok. Aktar reċenti imbagħad kien hemm kliem ieħor bħal pereżempju l-kelma żinn li kienet tingħat għal meta xi ħadd kien jikdeb jew inkella jeżaġġera ħafna fi kliemu jgħidu dan jiżinja. Jew kemm jgħid żinnijiet. Tajjeb li ngħidu li żgħażagħ m'għandhomx xi tip ta' varjazzjoni ġifieri xi sinonimu għal kull kelma li teżisti fil-Malti. Madankollu hemm ċertu oqsma li huma qrib ħafna taż-żgħażagħ jew li huma għal album jew li għandhom aktar affinità maż-żgħażagħ. Li huma produttivi ħafna f'dan id-diskors li jgħidu bejniethom. Pereżempju għandek il-imħabba, il-ħbiberija. U s-sessualità li ovvjament għallu ħafna minn dan il-kliem li jivvintaw iż-żgħażagħ bejniethom. Għandek imbagħad ix-xorb u s-sokor li wkoll huwa produttiv ħafna fejn jidħol il-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Għandek imbagħad kliem ieħor li huwa assoċjat mad-dehra ta' dak li jkun u anke mal-mod kif iħossu, mal-morali. Meta żgħażagħ iħossuhom tajjeb. Jivvintaw ħafna kliem u anke meta jħossuhom ħażin għandhom ħafna kliem ieħor li jivvintaw biex juru kif iħossuhom. Il-proċeduri lingwistiċi fil-ħolqien ta' kliem ġdid fost iż-żgħażagħ huma ħafna. Pereżempju l-iperbole, jiġifieri l-eżaġerazzjoni. Ħafna żgħażagħ jużaw l-eżaġerazzjoni propju biex ikabru dik il-ħaġa li qed jitkellmu fuqha u ovvjament jinħoloq dak l-element ta' ċajt. Għal xi post pereżempju li ma joġobhomx jgħidux depression ta' post pereżempju. Jgħidu wkoll xi breakdown hawn għaliex ikunu qegħdin iħossuhom qed jiddejqu. Imma jibdew jeżaġeraw daqsxejn fid-diskors tagħhom u bekk jinħoloq dak l-element ta' ċajt. Karatteristika oħra tal-lingwaġġ taż-żgħażagħ hija l-użu tal-metafora. Li din ukoll taċċentu ħafna dak l-element ta' ċajt meta ngħidu metafora, meta żgħażagħ qablu xi ħaġa li jkunu qegħdin jitkellmu fuqha ma' xi ħaġa oħra. Jekk nieħdu l-aspett tax-xorb u s-sokor, iż-żgħażagħ huma produttivi ħafna. Hemmhekk joħolqu kliem ta' kif iħossuhom meta ikollhom pereżempju xi drink żejjed ġo magħhom. Kliem bħal daħna jew patata. Dan huwa kliem li llum il-ġurnata sar komuni ħafna, mhux fiż-żgħażagħ biss. Interessanti ħafna wkoll l-antifrażi, x'inhi l-antifrażi? Meta inti jkollok kelma li normalment tkun tfisser mod. Imma mbagħad fid-diskors hawnhekk taż-żgħażagħ tiġi tfisser l-oppost. Pereżempju kelma bomba li hija kelma komuni ħafna, qabel kienet tnissel biża meta xi ħadd jgħid bomba, ma llum bomba saret tfisser xi ħaġa sabiħa.
l-istess tal-ġen, xi ħaġa tal-ġen mhijiex sabiħa, ma meta ngħiduha żgħażagħ jew meta ngħiduha b'dik iċ-ċertu espressjoni tal-ġen da, tal-ġen illum, hemmhekk tiġi tfisser xi ħaġa pożittiva. Illum il-ġurnata saret popolari wkoll il-frażi tal-bliħ li hija kelma ġdida li l-istess saret tfisser xi ħaġa pożittiva ħafna, xi ħaġa tal-bliħ. It-taqsir il-kliem ukoll huwa karatteristika tal-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Jgħidu pereżempju bro aw bro flok brother aw sis flok sister. Ġieli jgħidu no prob għal no problem. Hemm ukoll pereżempju taqsira bħal GPS li tfisser ġen panik u stress. Din jgħidu ħafna żgħażagħ meta jkunu fi żmien l-eżamijiet. Interessanti ħafna li f'din it-teżi ħarġet illi fil-kuntest lokali u din ma nstabitx f'kuntesti oħra barranin. Iż-żgħażagħ ħobbu jużaw kliem meħud mill-qasam semantiku tal-karozzi. Jiġifieri fejn jieħdu frażijiet li s-soltu jintużaw fil-karozzi u jużawhom fil-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Dan jagħmluh għall-mod kif iħossuhom, pereżempju llum kont total loss. Meta jgħidu total loss, jiġifieri għax ikunu jew għajjen mejtin jew ġratilhom xi ħaġa negattiva. Ukoll jgħidu pereżempju gass mal-pjanċa biex jirreferu għaliex għamlu xi ħaġa ta' malajr jew bil-ġirja. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.